Aħna l-mexxejja ta' pajjiżi membri fil-Commonwealth għandna nwaqfu l-idea li żmien il-Commonwealth għadda jew spiċċa. Kien b'dan il-ħsieb li l-Prim Ministru Joseph Muscat fetaħ id-diskors tiegħu f'Londra f'attivitajiet brabta mal-Business Forum tal-Commonwealth. Joseph Muscat sostna li l-pajjiżi tal-Commonwealth għandhom jarfu u jisfruttaw l-opportunitajiet fosthom dawk ekonomiċi li ġġib magħha l-istess Commonwealth. U annota li l-potenzjal kummerċjali marbut mal-Commonwealth dejjem qiegħed jikber u appella lil mexxejja biex jisfruttawh. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar is-suċċessi li qed jikseb pajjiżna f'diversi setturi. U qal li minkejja li Malta hija fost l-iżgħar stati membri tal-Unjoni Ewropea, xorta waħda qed jirnexxielha tikseb suċċessi kbar fil-qasam ekonomiku. Tant li ħafna drabi pajjiżna qed ikun meqjus bħala wieħed fost l-aqwa fl-Ewropa. Il-Prim Ministru fakkar kif it-tkabbir ekonomiku rreġistrat fit-tielet kwart tas-sena li għaddiet kien ta' 3.8%, rata li hija 3 darbit ogħla mill-medja Ewropea. Joseph Muscat żied li pajjiżna qed jinbidel f'ċentru ta' eċċellenza f'diversi setturi fosthom dak tal-edukazzjoni u t-taħriġ u l-oqsma tal-kura u l-mediċina. Il-Commonwealth Business Forum u l-attivitajiet marbuta miegħu qed isiru bi preparazzjoni għaċ-ċogim li pajjiżna se jkun qed jospita f'Novembru li ġej.